Il-kap nazzjonalista reġa' nqabad ma jafx il-fatti ta' dak illi kienet jitkellem fuqu. Dan ħareġ b'mod ċar waqt konferenza tal-aħbarijiet li tella l-Partit Nazzjonalista wara r-replika għal budget minn Elix Borġ. Għad-domandi ta' dan l-istazzjon dwar dak illi qal fid-diskors tiegħu, Borġ qal il-miżuri tat-taxxa ma ffettwawx lill-anzjani. Kif l-anzjani tagħna il-miżuri tat-taxxa ma ffettwawhomx? Madankollu dan juri kif il-kap nazzjonalista ma jafx li l-pensjonanti ma jiġux intaxxati fuq il-pensjoni li jaqilgħu. Wara li fid-diskors tiegħu fil-Parlament qal li ma natawx biżżejjed għajnuniet soċjali, One News staqsih jekk jafx kemm in-nefqa soċjali. Iżda bħalma ġemilu nqabad li ma jafx kemm l-ispiża tal-baġit, it-tnejn filgħaxija wiġibla hekk. Rigward in-nefqa tista' tidħol fuq il-budget tal-gvern tiegħek u tara n-nefqa tiegħek. Evidentament skomdu għad-domandi tagħna l-kap tal-Partit Nazzjonalista wera li ma kienx jaf id-dettalji ta' dak li kienet jikkritika. Fil-fatt nefqa soċjali f'pajjiżna mill-budget tammonta għal 1.8 biljun euro b'nefqa fuq il-miżuri soċjali ġodda għal din is-sena ta' 120 miljun euro li minnhom se jgawdu eluf ta' Maltin u għawċin b'mod partikolari dawk li l-aktar għandhom bżonn. Dan il-kumment tal-kap nazzjonalista jingħaqad ma' dak li qal fil-Parlament brabta ma' żieda ta' mill-anqas 10 euro fil-ġimgħa lill-pensjonanti u qabbilha ma' nofs ħobża tal-Malti. Nofs ħobża tal-Malti kuljum tajtuhom mill-anzjani tagħna u l-pensjonanti tagħna, Sur Prim Ministru. U jekk tkun tixtrija lesta b'naqra konserva u ton ta' żejt iservuk għal ħobża fil-ġimgħa u jridna naċċettaw dal-budget. Iridu li l-anzjani ċaxpulu, ma jistax ikun, Sur President.